L-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea li investiga rapporti ta' frodi, magħruf aħjar bħala l-Olaf, irċieva sensiela ta' talbiet biex investiga dak li għaddej fir-residenza San Vincenz de Paul. Dan hekk kif hemm allegazzjonijiet serji li l-kumpanija X-Clean Limited jingħatat sensiela ta' direct orders għal servizzi ta' tindif f'din ir-residenza b'mod abbużiv. Dan għaliex ħadet kuntratti mill-gvern saħan sitra jien biss wara li ġiet reġistrata bħala kumpanija. Il-kumpanija sissa, fi żmien ta' 3 snin biss, ingħatat xogħol laħaq id-9 miljun euro b'direct orders, jiġifieri mingħajr ma ħarġet sejħa l-offerti u biksur ta' regolamenti tal-procurement. Dawn l-abbużi bi-flus il-poplu waslu biex kemm il-President tal-Kummissjoni Jean-Claude Juncker kif ukoll l-Olaf irċivew sensiela ta' dokumenti u rapporti anonimi fejn jintalbu biex issir investigazzjoni formali. Minkejja li r-rapporti għall-investigazzjoni formali saru b'mod anonimu, l-Olaf ikkonferma li xorta waħda tista' tinfetaħ investigazzjoni. Minkejja li f'dan il-każ il-flus moddija li din il-kumpanija huma flus tal-poplu Malti u Għawċi, l-allegazzjonijiet indikaw li l-kuntratti ngħataw biksur tar-regoli tal-procurement tal-Unjoni Ewropea li Malta hija obbligata li ssegwi. Matul iż-żmien X-Clean Limited mhux tal-li bdiet titlob il-flus tat-tindif imma wkoll ta' servizzi oħra bħal dawk ta' hairdressers, technicians, segretarji u ġardinara fost oħrajn. Dan fl-istess waqt li d-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Kuntratti Anthony Kakija iddikjara li l-uffiċċju tiegħu ma provax dawn is-servizzi. Interessant il-fatt li x-xogħol li ħadu X-Clean b'direct orders ma jaqafx biss sa residenza San Vincenz de Paul imma wkoll f'diversi djar oħra tal-gvern madwar il-pajjiż. Kien biss war li dawn l-abbużi ħarġu fil-medja fuq it-Times of Malta illi l-gvern ħareġ sejħa għall-offerti.